Jiena John Portelli u ħanibda biex naqra żewġ poeżiji ta' Itisha Ġiri minn Nepal, żewġ poeżiji tagħha miktuba bl-Ingliż u maqlubin għal-Malti minn istess. L-ewwel waħda jisimha Il-ħanut faċċata tal-Uffiċċju tal-Gvern. Kollha fringiela lesti biex jinflew u jinarblu, arwina ħuta biex joffru l-veritajiet u l-gideb tagħhom u jarawhom dejjem jinġemgħu, jitkattru. Ġo maqdes mingħajr kampnar, iċsma ileqqu daqs id-deb mimlija sa snienhom bil-barkiet ta' kuljum u l-magna burokratika tikkontrolla anke l-ħin. Meta jitolbuha tissemmen bil-ħajjiet. Tieni waħda jisimha Għalik ħloqt. Għalik ħloqt pajjiż fejn il-jien imxaqqaq jinħeja b'gozz tismijiet u l-ebda pinna ma tista' waħdek ma' isem li jsawwar lil ħaddieħor. Għalik ħloqt art li qibis tiegħek fejn tħaffer għall-eruq li jagħtu l-ħajja lid-demm jiġġerra fil-ħafna flieli tiegħek. Għalik ħloqt belt fejn tista' tterraq id fit imwaħħad mad-dadijiet ta' xenqatek. Għalik ħloqt ġuf fejn id-deriet żgħar tiegħek iżommu f'wiċċ l-ilma sakemm taqlibhom, tħaddanhom u t-tnejn titilgħu f'wiċċ l-ilma għan-nifs. U issa żewġ poeżiji minn tiegħi mill-ktieb riċenti li jismu Imkien għal-kien. L-ewwel waħda jisimha L-Arbli. L-arbli dritti weqfin ippuntati lejn is-sema u fl-isqaq ta' wara l-pixkerija il-gawwi inaqqar l-irjus u l-intern tal-ħut initten u jbeżlaq bħal xuftejn il-maħbubin. U tal-gondola jaqdef bil-lajma beżan li jweġġa l-ilma ħadrani bħal pesto ta' qudiemi. Sabbieħa koxxita skarnata fix-xemx ta' April f'Kampo San Pilo, iċ-Ċiniża mimlija żeba is-soff moretti friska. L-absijiet bla ponta dawn l-arbli dritti u l-kelb tas-Sinjura rieqet imxaħxaħ fix-xemx ta' April. U t-tieni u l-aħħar waħda jisimha Hawn qalb l-irmixk. Hawn qalb l-irmixk nitlebu bejn dan u dak, nitpaxxew bis-sider ippuntat ta' mara żagħżugħa xara jittajjar mar-riħ fis-sobborg tal-eternità. Samrani u ħelu wiċċek, Janura, ħrabtilhom minn il-faħem sabiħa wisq inti għalihom. U nitbekkew quddiem dal-baħar kajman illum ta' Ħajfa, nannu lanja ħelwa ta' Darwix u insoffu kafe arbi taħt siġra tal-palm, nissaħħu bil-ħlewiet il-kardamom hawn qalb l-irmixk, nitlibu bejn dan u dak, nistennew il-ħitan tas-subborgi jitmermru ħantiru għal dejjem.